Wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li issa iktar minn qatt qabel se jkun dedikat għal vjaġġ mal-poplu Malti wawċi lejn viżjoni aħjar għal futur ta' pajjiżna. Fil-ġurnal Times of Malta, Bernard Grech fakkar kif apparti lokalitajiet li diġà kienu qed jitmexxew minn sindki nazzjonalisti, in-nies taw il-fiduċja li kandidati nazzjonalisti għat-tmexxija ta' 24 kunsilli lokali u maġġoranzi f'żewġ lokalitajiet oħra, il-Melliħa u Birkirkara. Biex bekk il-Partit Nazzjonalista se jerġa' jmexxi San Ġwan, il-Mossa, s-Siġġiewi, l-Imsida, San Pawl il-Baħar u Żebbuġ Għawdex. Il-kunsilli li għandhom iridu jiġu deċiżi huma l-Melliħa, Birkirkara, l-Furjana u Ħażebbuġ. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' dedikat biex joħloq ekonomija reali li taħdem għal kulħadd filwaqt li jrawwem żvilupp sostenibbli li jibbilanċja tkabbir ekonomiku mal-ambjent. Pjan li jinkludi riformi komprensivi fis-settur tas-saħħa, l-edukazzjoni u l-enerġija sabiex jiżgura li kull ċittadin ikollu aċċess għal servizzi u opportunitajiet ta' kwalità għolja. Dan apparti li se tingħata importanza sabiex tissaħħa reputazzjoni ta' pajjiżna fix-xena globali billi Malta tkun xempju ta' governanza tajba u innovazzjoni, u dan apparti soluzzjonijiet ta' Malta aħjar permezz ta' diversità ta' idejat u perspettivi biex jiġu indirizzati l-isfidi li jeżistu.